Il-logħob Olimpiku 2024 f'Pariġi beda b'din iċ-ċerimonja tal-ftuħ fis-26 ta' Lulju li għadda, ċerimonja li għall-ewwel darba ma saritx fi stadium imma l-organizzaturi Franċiżi ridu juru dak li toffri l-kapitali tagħhom Pariġi b'ċerimonja fuq ix-xmara Sen li iżda ittabnet kemm xejn minħabba x-xita li niżlet. Minn dakinhar sal-lum kull min iħobb l-isports seta' jgawdi minn 23 ġurnata mimlija dixxiplini differenti sportivi. It-taqtija bejn l-Istati Uniti u ċ-Ċina għal minn minnhom ġie fl-ewwel post f'dan il-logħob Olimpiku baqgħet sal-aħħar. Illum wara nofsinhar l-Istati Uniti rebħu medalja tad-deheb fl-aħħar logħba tal-basketball kontra Franza biex bekk l-Istati Uniti u ċ-Ċina ġabu l-istess ammont ta' medalji tad-deheb kull wieħed 40 u għalhekk kien iħollu jorbot l-ammont totali ta' medalji. L-Istati Uniti rebħu 126 medalja b'kollox u ċ-Ċina 91 medalja. Lilin minn medalji ma naqsux il-kontroversja anke f'dan il-logħob Olimpiku. L-ewwel kontroversja qamet ftit sigħat wara l-ftuħ, propjament fiċ-ċerimonja tal-ftuħ meta xena minnhom kienet tikkonsisti f'drag queens, modella transgender u kantant liebes tal-alla Grieg tal-inbit Dionysus. Dawn kienu kollha madwar mejda tal-ikel f'dik li ġiet interpretata bħala rappreżentazzjoni tal-pittura ta' Leonardo da Vinci tal-aħħar ċena. Tom Craig ta' 28 sena tat-tim tal-hockey Awstraljan ġie arrestat wara li prova jixtri droga kokaina u nqabad mill-pulizija. Luana Alonso mill-Paragwaja wiema tkeċċiet mill-Villaġġ Olimpiku minħabba li skont il-kap tal-missjoni tal-Kumitat Olimpiku tal-Paragwaj, Luana ħolqot ambjent mhux xieraq fil-villaġġ u ma ġabitx ruħha sew. Fost l-ikbar kontroversji f'dan il-logħob Olimpiku u l-kwistjoni tal-ġeneru tal-boxer Iman Khelif mill-Alġerija u ta' Lin Yu-ting mit-Taiwan. It-tnejn li huma kienu ġew skwalifikati mill-Kampjonat Dinji fl-2023 minħabba li fallew testijiet tal-eliġibilità tal-ġeneru iżda tħallew jilagħbu l-boxing f'dan il-logħob Olimpiku. F'konferenza tal-aħbarijiet li għalqet din l-edizzjoni tal-Olimpjadi, il-President tal-Kumitat Olimpiku Franċiż David Lappartient qal li f'dawn il-ġranet Franza, partikolarment Pariġi, tat l-aqwa dera tagħha u ddeskriva dan is-suċċess bħala eċċezzjonali u faħħar ukoll il-kisbiet tal-atleti Franċiżi li rebħu iktar minn 60 medalja. Intant, issa l-attenzjoni ddur fuq iċ-ċerimonja tal-eluq ta' dan il-logħob Olimpiku li se ssir minn hawn ftit tal-ħin ieħor fi Stade de France Saint-Denis. Jidher li din iċ-ċerimonja se tifoka fuq l-istorja ta' dan il-logħob Olimpiku u se jkun fiha akrobati, żeffina u kantanti ta' fama dinjija. Mistenni wkoll ir-rapper Amerikan Snoop Dogg li kien prominenti matul dan il-logħob Olimpiku. Fost l-iktar mistiedna mistennija l-attur popolari Tom Cruise. F'din iċ-ċerimonja se jkun hemm l-atleti preżenti u jsiru wkoll ringrazzjament il-45,000 volontier ta' dan il-logħob Olimpiku. Fiċ-ċerimonja tal-eluq il-lejla l-bandiera Olimpika tgħaddi minn Pariġi għal Los Angeles, il-belt li se tospita l-logħob Olimpiku fl-2028.